Iż-żidiet imħabbra mit-tliet kumpaniji li jfornu s-servizzi ta' telekomunikazzjoni f'Malta qed tiġi investigata mill-Awtorità Maltija għal kompetizzjoni u l-affarijiet tal-konsumatur. Din l-investigazzjoni ntalbet mill-Ministru Giulia Farrugia Portelli li hija inkarigata minn din l-awtorità li tħares fost oħrajn il-kompetittività fil-pajjiż skont il-liġijiet ta' Malta u tal-Unjoni Ewropea. Bekk biż-żidiet imħabbra dawk il-konsumaturi li ma jħallsux il-kontijiet għas-servizzi tagħhom permezz ta' debitu dirett, jiġifieri li l-flus jinħarġu b'mod awtomatiku mill-kont tal-klijent se jesperjenzaw żieda fil-prezz globali. Madankollu dawk li jħallsu permezz ta' debitu dirett mhumiex se jaraw tibdil fil-prezz globali minħabba li l-prezz oriġinali tas-servizz se jogħla filwaqt li d-differenza titnaqqas minħabba l-mod ta' kif jitħallsu s-servizzi. It-tliet fornituri tas servizzi ta' telekomunikazzjoni ħabru dan fittra li ntbatet lill-klijenti kollha. Fl-ittra l-klijenti ġew informati li l-prezz oriġinali tas servizzi se jogħla mingħand it-tliet fornituri bit-tnaqqis ikun applikabbli biss f'każ ta' ħlas forma ta' debitu dirett. Dan kollu jirrigwardja direttiva tal-Unjoni Ewropea dwar is-servizzi ta' ħlas magħrufa bħala l-PSD2 biex tinċentiva l-ħlas permezz ta' debitu dirett, madankollu din l-istess direttiva ma tobbligax lil fornituri jollu differenza fil-prezz tas-servizzi biex ikollhom l-istess dħul. Dwar dan tkellimna mad-Direttur Ġenerali tal-Uffiċċju għall-Kompetizzjoni tal-Awtorità għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur li se jkun inkarigat mill-investigazzjoni fuq dawn iż-żidiet. Huwa spjega li l-kumpaniji lokali qegħdin jiġu investigati b'rabta ma' aġir kollusiv potenzjali bi ftehim li qed jiġi allegat li kiser il-liġijiet Maltin jew dawk Ewropej li jirrigwardjaw il-kompetittività fis-suq. Dan it-tibdil li kien hemm fis-sistema tal-mod ta' kif sar il-prezzijiet ħanamlu kif ġew stabiliti issa, jekk hemm ksur tal-kompetizzjoni. Jiġifieri l-uffiċċju jrid jara kemm mill-att ta' jekk hemm ksur ta' artiklu partikolari li din jisaffettwa l-kompetizzjoni fis-suq. Kif investigazzjoni ta' dan it-tip tiġi konkluża tingħadda għal stadju ieħor skont l-eżitu tagħha. Jekk jinstab li m'hemmx ksur f'dak il-każ peress li t-talba saret mill-Ministru ir-rapport inbagħat il-Ministru fejn fiha nkunu qed ngħidu il-għana ma kien hemmx il-ksur. U anke wkoll jista' wkoll wara jitneħħu affarijiet konfidenzjali jista' wkoll jiġi ppubblikat fuq il-website tal-awtorità. Jekk mill-banda l-oħra jinstab li hemm ksur tal-att, allura f'dak il-każ l-uffiċċju jressaq il-każ il-qorti. Min-naħa tiegħu l-Ewroparlamentari Alex Aġus-Saliba qal li l-iskontijiet li qed jipproponu l-kumpaniji ta' telekomunikazzjoni f'pajjiżna mhumiex inċentivi imma ħlas żejjed li qed jimponu fuq kulħadd bil-klijenti jingħataw lura l-flus żejda li jkunu ħallsu u dan isir biss meta jħallsu l-kont permezz ta' debitu dirett. Huwa rimarka li b'din l-imġiba se jkunu dawk l-aktar vulnerabbli bħall-anzjani jew dawk li jagħmlu l-inqas użu mit-teknoloġija li l-aktar li se jintlaqtu.